Tlesta proġett li permess tiegħu infetħu 3 ċentri ta' matul il-jum fil-Kottoniera. Dawn it-3 ċentri li jinsabu f'Bormla, il-Bilgu u l-Karkara ser ikunu qed joffru spazju ta' rikreazzjoni għall-anzjani fil-Kottoniera. Dan tħabbar waqt li l-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli għamlu żjara f'dawn it-3 ċentri ġodda. Fil-fatt hawn ġie spjegat kif kien grazzi għal kollaborazzjoni bejn l-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità, il-Parroċċa ta' Bormla u l-Kunsilli Lokali rispettivi li dawn iċ-ċentri setgħu jinfetħu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Joe Etienne Bela saħaq fuq l-importanza ta' dawn iċ-ċentri fejn b'kollox sissa hawn 29 ċentru f'Malta. Spjega kif f'dan il-każ kien inħass il-bżonn li jkomplu jespandu ċ-ċentri ta' matul il-jum f'lokalitajiet oħra. Fil-Kottoniera illum ħaniftħu 3 day centers għall-anzjani li ħajoffru servizzi matul il-ġurnata f'dawn il-komunitajiet. Il-Gvern jibqa' kommess li itejjeb is-servizzi tiegħu għall-anzjani fil-komunità. Il-Ministru Bela tenna wkoll il-lan ta' dawn iċ-ċentri jibqa' li joffru spazju lill-anzjani fejn jiltaqgħu u jibqgħu attivi permezz ta' sessjonijiet varji li jsiru. Semma wkoll kif il-programm varjat ta' attivitajiet jgħin biex jħeġġu lill-anzjani jibqgħu jitalmu u jibqa' jkollhom sem attiv fis-soċjetà billi jużaw l-abbiltajiet tagħhom u jaqsmu l-esperjenza tagħhom ma' anzjani oħra u ġenerazzjonijiet oħrajn. Intant is-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli faħret il-kollaborazzjoni ta' dawn il-Kunsilli Lokali favur l-anzjani tal-Kottoniera. Hija saħqet li l-Kunsilli Lokali għandhom dejjem iżommu fiċ-ċentru tal-ħidma tagħhom it-titjib kontinwu tal-kwalità tal-ħajja ta' residenti kollha fil-komunitajiet rispettivi tagħhom. Nfaħħar l-impenn u l-kollaborazzjoni ta' dawn il-Kunsilli Lokali flimkien mal-Ministeru għall-Anzjanità Attiva biex illum qegħdin niftħu 3 ċentri ġodda fil-qalba tal-Kottoniera biex ikunu l-anzjani stess li jgawdu minn dan is-servizz u minn dawn iċ-ċentri ġodda.